F'Awwissu ta' din is-sena iktar minn 250,000 turist żaru l-Gżejjer Maltin. Dan huwa l-iktar xahar bieża l-istaġun li jilqa' l-iktar turisti f'Malta u din is-sena iċ-ċifri laħqu rekord ieħor. Informazzjoni pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonfermat li għall-ewwel darba fl-istorja n-numru ta' turisti li qattaw btala f'Malta kien iktar minn 250,000 individwu, żieda ta' 3.4% minn Awwissu 2015. Tul iż-żjara tagħhom dawn nefqu 271 miljun euro. Fl-istess waqt l-infiq minn turisti barra mill-Unjoni Ewropea żdied biktar minn 6% minn Awwissu tal-2015. It-tkabbir fin-numru ta' turisti fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena kien ukoll notevoli fejn laħaq 8.6% fuq l-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Il-pajjiżi l-iktar li kontribwew għal dan it-tkabbir turistiku kienu Spanja, l-Olanda, l-Iżvizzera u l-Istati Uniti. B'hekk in-nefqa totali mit-turisti fl-ewwel 8 xhur laħqet il-1 157 miljun euro li jsarraf fi kważi 40 miljun euro iktar għal dħul dirett fl-ekonomija Maltija.